Fil-Jum Internazzjonali għat-Tfal, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Marie-Louise Coleir Preca ħabbret illi għall-ewwel darba it-tfal ser jiġu konsultati fl-għażla tal-Kummissarju għat-Tfal il-ġdid. L-opinjonijiet ta' tfal ser jinġabru f'dokumentu jiġu ppreżentati lill-Prim Ministru ix-xahar id-dieħel. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-kulleġġ Maria Reġina Skola Sekondarja Subin fejn ser issir il-konsultazzjoni mat-tfal nhar is-Sibt illi ġej, il-Ministru Marie-Louise Coleir Preca ħabbret li permezz ta' din il-konsultazzjoni bit-tema A Voice for Your Voice, it-tfal ser jingħataw l-opportunità li jgħidu huma xi kwalitajiet u valuri jixtiequ jaraw fil-Kummissarju għat-tfal. Spjegat li normalment hija deċiżjoni tal-Prim Ministru li jażel il-Kummissarju għat-tfal, iżda din id-darba ser jingħataw vuċi f'din l-għażla. A Voice for Your Voice ħanisimgħu l-istudenti, ħanaraw xi jridu huma mill-Kummissarju tat-Tfal, ħanaħdmu fuq 3 affarijiet importanti li huma l-knowledge, l-skill u l-background li jixtiequ huma li jkollu din il-persuna u minn hemm aħna ħanisimgħu it-tfal u nippreżentaw f'dokument li mbagħad ħajġi konsultat mill-Prim Ministru qabel ma jintgħażel dan ir-rwol. Lauren Kenley, l-koordinatriċi ta' dan il-proġett, spjegati li nhar is-Sibt li ġej madwar 350 tifel u tifla ser jinqasmu f'25 workshop differenti li ma' workshops ser ikunu mexxija mill-għalliema tal-PSD. It-3 kummissarji għat-tfal preċedenti Helen D'Amato, Sonia Camilleri u Carmen Zamit ukoll ser ikunu qegħdin jipparteċipaw f'dan il-proċess.